L-Ombudsman Ewropew O'Reilly talbet lill-Kummissjoni Ewropea biex tippubblika littri u noti interni marbuta mal-każ li wassal għar-riżenja tal-Kummissarju John Dalli f'Ottubru tal-2012. L-Ombudsman Ewropew daħlet f'dan il-każ wara ilment ta' għaqda mhux governattiva li lmentat ma' dan l-uffiċċju wara li t-talba tagħha biex ikollha aċċess għad-dokumenti kienet miċħuda mill-Kummissjoni Ewropea. Fl-analiżi tal-każ O'Reilly qalet li l-argumenti tal-Kummissjoni Ewropea biex irrifjutat li tagħti aċċess għal dawn id-dokumenti ma jikkonvinċux. Żiedet li jekk wieħed joħroġ dawn id-dokumenti ikun qiegħed jassigura lil pubbliku li l-Kummissjoni Ewropea mexxiet il-każ b'serjetà u hekk tagħti eżempju ta' trasparenza għal każi fil-ġejjieni li jista' jkollhom interess pubbliku kbir. Kien f'Jannar tas-sena l-oħra li l-organizzazzjoni Corporate Europe Observatory għamlet l-ilment mal-Ombudsman Ewropew. Fost l-oħrajn l-organizzazzjoni talbet aċċess għall-ittri li bad John Dalli lill-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso u noti interni tal-laqgħat bejn Barroso u Dalli. Il-Kummissjoni qalet le għaliex ridet tipproteġi l-investigazzjoni tal-awtoritajiet Maltin u xi azzjonijiet li jistgħu jittieħdu mill-istituzzjoni. Iżda l-Ombudsman rat id-dokumenti u konkludiet li l-Kummissjoni lanqas biss bagħtet id-dokumenti lill-awtoritajiet Maltin bħala prova. Għalhekk ċanfret l-aġir tal-Kummissjoni li issa għandha ċans biex twieġeb sal-aħħar ta' Lulju.